nkomplu bil-mistednin tagħna u magħna ngħadet Antea. Grazzi tal-qiegħda magħna Antea. Grazzi lilek tal-istedina. Inti kantanta. Kantanta. Minn dejjem. Minn dejjem. Ta' 8 snin bdejt. Rankajt. L-ewwel ġifieri meta tajt ta' 8 snin tkun bdejt b'mod isu ta' taħriġ u mod jew xi kompetizzjoni jew xi ħaġa. Kompetizzjonijiet ta' mill-ewwel jiena mdorrija familja. Kulħadd ikanta missieri ħuti. Allura mill-ewwel ħadd inizjattiva bħal speċi. Nikkompeti u ma trid isek tidħol dak l-ambjent le ġifieri. U meta tirċevi riżultati tajbin titkompli iktar. Ġifieri l-ewwel darba ħadd sehem f'kompetizzjoni kienet Erbaħt mill-ewwel. Ejju, ħadd l-overall kont. L-aħwa mela allura ġifieri bidu b'saħħtu mill-ewwel. Bidu b'saħħtu. Ekku, għalkemm kultant isek li tibda bil-rebħ, mbagħad it-tieni darba. Mbagħad tibda tajt issa hija. Qed tistenna xi ħaġa iktar jew l-istess. Tajjeb wis. X'inhi hu l-istil iktar li tħobb tkanta? Iktar bħala soul ta' bħal ballads, ovvja. Però anything ta' dal-aħħar anything qed inkanta. Veru? Iva. Gigs u hekk kollox nipprova. Għandek level ta' kif tipprepara anke l-adattament tal-vuċi li jena immaġina jiena li l-vuċi forsi tkun iktar adattata għal ċertu stil minn stil ieħor. U li għandek soul għax tista' tagħmlu għandek minn rock għal ballad. Għal sempliċement, eżempju I Will Always Love You ta' Whitney Houston. Allura tista' tvarja ħafna. Dik qawwija dik, Qawwija. U tibqa' tiela sew fuq int? Iva, mela. Għax dika, n-nota li I Will Always Love You ta' Whitney Houston tintuża ħafna f'dawn il-bħal X Factor jew Amici jew hekk. Ila li ġvera tittesti għalek ir-range. Iva, ħafna. U tittesti għalek il-paċenzja wkoll, għassa kemm tirrehearsja. Ekku, u n-nifs li titkollok biex tilħaq dawk il-noti u żommhom għax mhux inbilli tilħaqhom. Żommhom. Allora inti meta tagħmel id-direct tajt illum għandi l-ħin jew tal-loka ħin li ħadd. Iva tagħni pjana, jien naħdem ġo skola. Allura ngħid eżempju it-tnejn, it-tlieta jew il-ħamis, eżempju rrid nirrehearsja għandi gig on a Saturday allura jew ikolli tieġ. Mentalija, le? Eżatti. Tagħmlu eżerċizzji wkoll għall-vuċi, ġifieri eżerċizzji kważi fiżiċi, le ngħidu. Iva. Imma xi kultant aħjar eżempju ġieli qatt fuq treadmill u titkanta d-diska. Eżempju meta konna fl-X Factor niftakar eżerċizzju ridna nkantaw. Waqt li għedit fuq treadmill. Mux il-lele tal-X Factor kienet niprovaw nżommu fuq idna mal-ħajt għajna l-fuq rasna l-isfel u niprovaw nkantaw id-diska. Jew inkella niprovaw nkantaw id-diska u jogging. Kull rasek l-isfel zaħik il-fuq. Mal-ħajt niprofa mux 20 xilija biex ninknu ċaqni. Jew inkella jogging on the spot u titkanta l-kanċerta. U dak huwa l-għan. Biex inti ma taqtax nifsek tkun qed tiċċaqlaq fuq il-park. Żgur, għax meta tara daw iż-żef dawn kantanti daw jislu jaqbżu, tajda kif jibqgħu għaddejjin bil-taqshom mhux huma. Jiġifieri ma nkunx. Le, jrid ikun hemm training. U allura jkun hemm dak it-training ukoll anke inti biex tikkonċentra fuq in-nifs kif ħadd iħu n-nifs biex tkun tista' tkanta kif suppost. Iva. L-istil li tħobb inti, huwa l-istess stil ta' ħutek u ta' stilek jew għandkom hekk varjetà ta' preferenzi? Simili. Eżempju, jien u waħti simili nkantaw, jekk nkantaw fl-imkien l-istess voċijiet. Veru? Darba minnhom kantajna fl-imkien u kulħadd bida jsaqsina min beda jkanta. U bdejna ngħidulhom isma' tnej bdejna nkantaw. Allura, u imma l-istil tiegħi eżempju fil-baxx iktar inkun Komda? Fil-baxx. Iktar mat-tieni baxx iktar aħjar jien. Loli, all right, it's fine. Imma l-baxx. U qed nisimgħu taw fil-sport. Hawnhekk inkanta ma' missieri ftiġiet u Mirjana ħbiba tiegħi tdoq il-pjano. Ġiet ma' missierek jew. Taf kemm naqbel miegħu fotokopji tiegħu li jgħidu Vanġelu.
Daddy's girl, verità. Jekk jgħidli le. Le, ġifieri jekk ma taqblux fuq xi ħaġa ħajrbaħu. Ovvjament għax Iva, bla dubju, bla dubju. Tħobb tmur kunċerti ta' mużika? Iva, iva. U x'tħobb imma tip ta' kunċert li jkun ta' artist wieħed, pereżempju, jew kunċert li jkollok artisti varji, kif tibdel? Ma tagħmilx differenza ta' jekk irid imur kunċert. U speċjalment hawn Malta, eżempju bħal mużika, Eurovision, X Factor, immur nissapportjahom. Addirittura. Mela, fimni, għandna ħafna talent Malti għal xiex m'għandix nagħti support. Imma meta inti tkun qiegħda kunċert, nistħajjel li mhux bħal meta nkun jien kunċert li ngħid noħob pjaċir nisma' kanzunetta di toġobni, di nkantar, du ma nafx inti tkun qed tiflin immaġina il-performance, bla ma trid. Tifhem tajt law kif irnexxiela tagħmel hekk. Jew tgħid eżempju hemmhekk tagħla naqra n-nifs u tibda tikkritika bla ma trid. Xi ħaġa li qatt kellek xi kunċert tiegħek? Le. Le. Kont ħadsem kellha Mikela meta rebħet. Sewwa. L-X Factor kienu għamlu konċert u kont ħadsem ma' grupp Fortline. Hija xi ħaġa li l-qudiem tkun tixtieq tagħmel hawnhekk mal-grupp. Iva Fortline. U da intom għadtu speċifikament? Għaqduna Iva X Factor. Fil-bootcamp. Ma konniex nafu l-firxin. Esperienza, x'miex esperienza faċli imma. Le, għaxxi. Għaxxi. Nisaqsa taw kienu erba' rġiel jew kienu x'kienu ma ħajltaqgħu kollha bil-personalità tagħhom, kollha l-istili tagħhom u jkantaw flimkien. It was surprising għax jiena l-ewwel li qaluli bħal speċi Qatqata? Li qaluli ma dejtx, għattilhom orrejt mela thank you. It wasn't ċaġa taf kif għandna ħafna talent Malti, allura. Imma però ma rridunix nitlaq. U rajta stramba, għattilhom, ma xiex ma rridunix nitlaq. Pa speċi I'm done. Taf kif għattilhom it's fine, thank you, ringrazzjajtom. Ġon nipprovaw darba. Tefawna f'kamra u kulħadd taħares xulxin. Intom l-erba'. Mhux aħna l-erba' biss. Il-gruppi li kienu naqdu fl-X Factor u kulħadd taħares xulxin. U mbagħad għajtunna fuq il-park u għajtu t-tlieta l-oħra miegħi. U aċċettajt għax jiena l-avventura inħobba. Fiha ġifieri. Ija fiha x'tomot. Dak li jkun li filli solist għadha ma tliet oħra. Iva. U ridna nlestu diska għall-għada. Ridna nipprattikaw diska li qasnafu. Niprattikaw il-harmonies, issa jien kont imdorija waħdi. Tipprattika l-harmonies u l-għada. Imma dik hija l-esperjenza mbagħad. U dak hemmhekk fejn tkun qed tiġbor u titgħallem wara kollox. U aħna konna grupp il-ħin kollu niċċajtaw, u lawd ħafna jekk tismani il-ħin kollu. Allura konna ħadna ħafna pjaċir. Tajjeb. U ma tħajjartux li wara mbagħad tajdu terġgħu tagħmlu xi esperjenza. Wara tħajjarna, pero daħlet il-Covid, kulħadd mar separa, allura. Ekku. Artist favorit tiegħek? Hawnhekk hemm ritratti ieħor. Hawnhekk kont ħadsem f'kompetizzjoni hawn Malta fejn il-barranin kienu ġewwa Malta biex jieħdu isem. All right, okay. Għax jidher li għandek numru ta' award. Hawnhekk ġejt mistiedna biex inkanta ġewwa Spanja. Tajjeb. Interessanti. L-Ingliż immaġni jew kantat bil-Malti? It-tnej ta' nħobba minn mal-lingwa Maltija nħobba wis. Nħobba wis. Bħala artisti tiffollowja inti? Celine Dion nħobba wis. Xi raġuni vera nħobba u ħasra li m'għadix. M'għadix, ekku. Però jkolli nażel artista naħseb Pink. Pink. Moral Pink. Toġobni ħafna Pink fil-fatt. Showgirl. Celine Dion ma tantx toġobni. Istra? Tal-lamora tal-età tiegħi mhux tal-età tiegħek iktar support. Ma qatt ma nistax ma nammirax il-vuċi tagħha ġifieri kif tagħha. Iva għandha vuċi. Imma mbagħad Pink pereżempju, tiġi li nafu videos anke ix-show li tagħmel, ġifieri tagħmel show b'saħħtu u għandha wkoll dak dejjem b'xi messaġġ. Kieku kellek kanta duett ma' xi ħadd Malti jew le, jista' jkun, ma tagħmilx differenza. Tajt jew tagħmel proġett ta' duett. Tgħaddilek minn rasek u tażel xi ħadd?
jekk Malti kieku ma' Renato, niprova xi ħaġa, wisqilu b'lin dak ir-raġel. Għandu l-karizma tiegħu. Għandu vuċi soda. U vuċi, bellezza. Barra minn Malta naħseb Pinko kieku nażel kif tista' ma tażilix. Immaġna. Proġetti bħalissa fuq xi Qed naħdem fuq xi proġetti, però ma nistax ngħid ħafna. Proġetti mal-familja wkoll. U proġetti ma' moħti. Li mużikali. Iva, mużikali. All right. Mużikali. Tajjeb ħafna. U ovvjament inkomplu minn xinu qoddim, naraw il-karriera fejn toħodna. Ekku, ħaġa importanti ħafna li tiġbor għadek zaħira, allora anke daw l-esperienzi li semmejt żgur li iktar ma jgħaddi żmien iktar tapprezzhom u tapprezzaw ukoll dak it-taħriġ u daw l-isfidi li bħalma semmejt daw l-isfidi kemm nitkanta u tipprattika kanzunetta minn lejl għan-nar ma' 3 kantanti oħra. U sitt tiftakar il-lirik. Illi ma taħħeni kammek kiku jena. Oh, mi. Kemmin ħawa. Iktar uħtek erba, għax tajt wahdek tajt għaffix ta' sanni profa l-ranġa. Ma kiena tinkanta mot, u l-oħra tinkanta waħda. Emmek kibkonna problemi, ma insomma, dika problema differenti għadana nittama li tal-lim ċaġa mekk u kol. Tal-limt. Nawguralek ħafna fil-karriera tijak, anke daw proġetti li għadhom daċċejn sigriti, ma forsi konna wkoll opportunità l-qoddim meta ma jaqgħu sigriti nerġgħu niltaqgħu nitkellmu ftit fuqhom. Tajbek? Grazzi ħafna. Grazzi ħafna Ante, grazzi ta' kont magħna, nawguraw il-kantanti kollha xwera nieħdu pjaċir niltaqgħu ma' daw il-kantanti u nsiru nafuhom u xaw ħafna kantanti bravi. Kemm Malta u kif kol għawdex nifqu għal-waqfa qasira nkunu ma'